Ħuti eżiż dan il-lejl qaddis li fih Sidna Ġesu Kristu għadda mill-mewt għall-ħajja, il-Knisja tistieden lill-ulieda kollha mxerda mad-dinja biex jinġabru ħalli jisru u jitolbu flimkien. Jekk il-għajt tal-mulej infakruh bismih tal-kelma ta' Alla u biċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa, aħna nimtlew bit-tama li nissieħbu ma' Kristu fir-reb tiegħu fuq il-mewt u li ngħixu miegħu f'Alla. Nitolbu u Alla li permezz ta' ibnek xħett fil-fidili tiegħek in-nar u d-dija tiegħek qaddes dan in-nar ġdid u għatina li f'din il-festa tal-Għajt nitħeġġu b'xewqat qaddisa biex iseħħilna naslu b'qalb safja fis-sema għal festa bla tmiem fid-dawl tiegħek ta' dejjem bi Kristu Sidna. Kristu il-bieraħ u llum. Il-bidu u tmiem. L-alfa u l-omega. Tiegħu iż-żminijiet u l-eternità lilu kull glorja u seta għal dejjem ta' dejjem. Bil-pjagi tiegħu qaddisa
u glorjużi. Iħarisna u jżomna. Kristu l-mulej, Amen. Id-dawl ta' Kristu li qam glorjuż mill-imwiet, mill-qlub u l-fema tagħna ikeċċi id-dlamijiet. Id-dawl ta' Kristu.
id-dawl ta' Kristu. Jifirħu l-tajja tal-anġli fis-sema, jifirħu l-qaddejja tal-Alla. Ħaddu it-tromba fis-salvazzjoni tagħna u tħabbar ir-rebħ ta' sultan kbir. Tifraħu koll art mimlija b'dan id-dawl tal-aġeb u fid-dija tas-sultan ta' dejjem ħajara fil-ħolqien kollu li juħes mid-lamijiet li ħakmuh. Tifraħu koll kollha mżejjed
ġbartu għan fid-dija tal-aġeb ta' dil-mixela għaddisa. Nitlobkom biex flimkien miegħi insejħu fuqna ħnina ta' Alla li jista' kollox. U bħalma u li bla ma jistħoq li oġbu jilqani fl-ordni ta' djakni. Ekku koll issa jimlini bid-dawl tijaw ħantem sal-aħħar it-tifħir ta' dan il-blandu. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nizuħaj li l-mulej Alla tana. Sewa u xiraq ta' sew li b'qalbna u bruħna kolla. Nerfaw leħinna biex infaħru lill-Alla li ma jidix. Il-missi li jista' kollox u li Sidna Ġesu Kristu ibnu l-wahdini. U ħalla salina l-missir etern id-dej li kien għamel Adam. U bid-dem mażistijaw li xerret għalina. Ħassar il-kitba tal-kundanna li ħadna fil-bidu. Araw edin namlu il-festa tal-Eid, meta nqatel dak il-ħaru veru, li demmu jikkonsagra l-bibin tal-fidili. Dan huwa il-lejl fih żmien ilu, intħrixt lill-missrijietna u li Iżrael mill-Eġittu. U għaddejtom fl-inxi fil-bahar tal-qasa. Dan mela huwa il-lejl li fih tkeċċew id-dlamijiet ta' dnubitna permezz tal-kolonna tan-nahar. Dan huwa il-lejl li fih fid-dinja kollha min jemmen fi Kristu jraċċat kull rabta ħażina. Jeħles mid-dalma ta' dnubietu, jikseb il-grazzja u jissieħeb mal-qaddisin. Dan huwa il-lejl li fih Kristu eret il-jasar tal-mewt tal-ħażen. Tal-aġeb oġbok turi ma' ħabba u għazzalim biex ħarab id-dnub ta' dar bil-mewt ta' Kristu. Xiħti jaħin jak jisħaq Alla mela bil-misteru ta' dan il-lejl qaddis jinqeret il-ħażen titnaddaf kull ħtija. Jissaffa kull min waqa' fid-dnub u jimtela bil-fer kull minu imniket. Xlejta bil-ħaq ħini meta l-ħwejjeġ tas-sema jinaqdu ma' tala. Dak li ju tal-xrat tal-lejl il-qadis il-blandun maħal. Din l-offerta qed tagħmililek il-Knisja mqazza
Istri taħħa ta' tifħita fil-għaxija. Għalek mulejn nitolbuk biex dan il-blandun ikkonsagrat fġieħ ismek jibqa' jeqta' għala fwiħa ħelwa qudiemek ħajsir ħaġa waħda mad-dawl ta' sema. Jalla il-kewkba ta' filgħodu x'ħin jisbaħ, issibu għadu jaqbad. Tali qatt ma tgħib, jiġifieri Kristu ibnek, li meta il-bnedmin kollha u issa jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. ta' dan il-lejl għaddi indawru ħsibijietna fuq dak kollu li biex isalva lil poplu tiegħu u kif l-aħħar batilna lill-ibnu biex jifdina u nitolbu biex dan l-emil ta' salvazzjoni li hu l-misterju tal-għajt tagħna Alla jwaslu sal-aħħar sal-fidwa sħiħa. Nistgħu nitfu x-xema. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Fil-bidu Alla ħalaq is-sema u l-art u kienet l-art taħwit u baħ u dlam kien fuq wiċċ l-abbissi u fuq wiċċ l-ibħra kien jittajjar l-Ispirtu ta' Alla. U qal Alla ħajkun id-dawl u d-dawl sar u ra Alla id-dawl li kien tajjeb u Alla firet id-dawl mid-dlam. U d-dawl Alla semmih jum u d-dlam sejjaħlu lejl. U dalam u sebaħ l-ewwel jum. U qal Alla ħajkun hemm medda f'nofs l-ilmijiet u tifret ilma minn ilma. U Alla għamel il-medda u firet l-ilma ta' taħt il-medda mill-ilma ta' fuq il-medda. U hekk sar. U l-medda Alla semmija sema u dalam u sebaħ it-tieni jum. U qal Alla ħajinġemgħu naħa waħda l-ilmijiet ta' taħt is-sema u jidher l-inxif u hekk sar u sejjaħ Alla l-inxif art u l-ġema tal-ilma sejħilha baħar u Alla ra li kollox kien tajjeb u qal Alla ħatnibbet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija, siġar li jagħmlu l-frott biż-żerrija ġo fih skont għamliethom fuq l-art u hekk sar u nibtet l-art il-ħaxix, ħaxix li jagħmel iż-żerrija skont għamlietu u siġar jagħmlu l-frott biż-żerrija skont għamlietu u ra Alla li kien tajjeb u dalam u sebaħ it-tielet jum. U qal Alla ħajkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex jifirdu l-jum mill-lejl u jkunu sinjali għat qassim ta' żminijiet tal-jiem u tas-snin. U jkun hemm imnarijiet fil-firxa tas-sema biex idawlu l-art. U hekk sar u għamel Alla iż-żewġ imnarijiet il-kbar, l-imnara l-kbira biex triġi l-jum u l-imnara żgħira biex triġi l-lejl u l-kwiekeb. U Alla qiegħdhom fil-firxa tas-sema biex jiddu fuq l-art u jiriġu l-jum u l-lejl u jifirdu d-dawl mid-dlam. U Alla ra li kien tajjeb u dalam u sebaħ ir-raba' jum.
U qal Alla, jizet l-ilma b'kotra ta' ħlejjaq ħajjin u jittajru tjur fuq l-art fil-wesa ta' smewiet. U Alla ħalaq il-ħut il-kbir u l-annimali kollha li jitkaxkru li bihom miżewt l-ilma skont ġenshom u t-tajr bil-ġwiena skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U berikhom Alla u qalilhom: weldu u oktru u imlew l-ilma tal-ibħra u joktor it-tajr fuq l-art. U dalam u sebaħ il-5 jum. U qal Alla: ħadd nissel l-art ħlejjaq ħajja skont ġenshom, bejjem tad-dar, annimali li jitkaxkru u bejjem selvaġġi skont ġenshom. U hekk sar. U għamel Alla l-bejjem selvaġġi skont ġenshom u l-bejjem tad-dar skont ġenshom u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art skont ġenshom. U ra Alla li kien tajjeb. U qal Alla: ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbijat Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikhom Alla u qalilhom: nislu u oktru u imlew l-art u aħkmuha u saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla: araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frod biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollha tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ara kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-6 jum. U hekk tlestew is-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-7 jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-7 jum mix-xogħol tiegħu li kien għamel. Il-kelma tal-mulej. It-tiba tal-mulej imlit l-ard. Sewa il-kelma tal-mulej kollox bil-fedeltà u għamel u jħobb id-drittu sewa fit-tiba tal-mulej mimlija l-arm. Flimkien? Bil-kelma tal-mulej saru smewit u b'nisfhom u t-tiżjin kollu tagħhom bħal fġarra l-miet ħabar juli bħalli akbar fim ħażen. Flimkien? Ħin il-ġens lil-mulej u Alla tiegħu
il poplu għażel bwirtu mill-oli ta' sewiti ħares il-mulej u jara l-bnedmin kollha. Flimkien? Ruħna tixxenna għal-mulej u lajnuna u it-tarkatana ħatkum mulej it-tibat jek fuqna kif fik it-tamatana. Flimkien? Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox inti tqassam bordni tal-għaġeb l-emejjel kollha tiegħek. Għamel li l-mifdin tiegħek jifmu li l-ħolqien fil-bidu tad-dinja ma kienx emil aqwa u akbar minn dak li seħħ fil-milja ta' żminijiet bis-sagrifiċċju tal-ħaruf tal-għajt tagħna li hu Kristu li għax u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. F'dak iż-żmien Alla ried iġarrab lil Abraham u qallu: Abraham, u hu wieġbu: hawn jien. U qallu: aqbad lil ibnek il-waħdini li inti tħobb lil Iżak u mur lejn l-ard ta' Morija u hemm offrih b'sagrifiċċju tal-ħruq fuq waħda mill-għoljiet li jien se ngħidlek. U Abraham bakkar mas-sebħ, xett il-ħmar tiegħu, ħadd tnejn mill-qaddejja tiegħu u lil Iżak. Qatta l-ħatab għas-sagrifiċċju tal-ħruq u qam u telaq lejn il-post li qallu bih Alla. Fit-tielet jum Abraham rafa' għajnejh u lemaħ il-post mill-bogħod. U Abraham qal lill-qaddejja tiegħu: oqgħodu hawn bil-ħmar u jiena żagħżugħ immorru sa hemm u nagħtu qima u nerġgħu lura ħdejkom. U Abraham qabad il-ħatab għas-sagrifiċċju, qabbih fuq Iżak ibnu, ħaf idejh in-nar u s-sikkina u telqu tnejn flimkien. U Iżak qal lil Abraham missieru: Missier, dak wieġbu: hawn jien ibni. U Iżak qallu: hawn huma n-nar u l-ħatab, fejn hu l-ħaruf għas-sagrifiċċju tal-ħruq? U Abraham wieġbu: Alla jaħseb hu għall-ħaruf għas-sagrifiċċju ibni. U baqgħu sejrin it-tnejn flimkien. U waslu fil-post li kien semmilu Alla. U hemm Abraham bena l-artal u firex il-ħatab fuqu u rabat lill-ibnu Iżak u qiegħdu fuq l-artal fuq il-ħatab. U Abraham mett idu u qabad is-sikkina biex joqtol lill-ibnu. U sejjaħlu l-anġlu tal-mulej mis-smewwiet u qallu: Abraham, Abraham. U dan wieġbu: hawn jien. U qallu: la tmiċċ idek fuq iż-żagħżugħ u tagħmillu ebda ħsara għax issa naf li taħħatnix minn ibnek il-waħdini. Taħar sa madwar maqbut minn qrunu fil-frejej. U Abraham minflok ibnu. Ġifieri il-mulej
tal-ħwejjire, u għattini darba l-anġlu u għallu aklu tal-mulej. La dar ma ċaħħatnix minn ibnek il-waħdin u nkattarlek sewwa lil nislek bħal kwiekeb tas il-baħar u nislek għatjiret il-bibin tal-idewwa tiegħu u jidbirku b'nislek il-ġnus kollha tal-art tal-ismajt minn kelmti. Il-kelma tal-mulej. Arisni mulej, għaxandek nistken. Flimkien. Inti s-sem ta' wirti u ta' xortija, inti żomm fidejk xortija, dejjem qudiemi żammejt il-mulej, għax biflem inti ma nitħarrek qatt. Flimkien. Ek tifraħ qalbi u titħenna ruħi u ġismi jistrih bil-kwiet għax inti ma titlaqnix fl-imwiet ma tħallix il-maħbub tiegħek jara l-qabar. Flimkien. Int tallimni triq tal-ħajja, hemm il-milja tal-ferħ qudiemek, imma x'qal dejjem fl-emintek. U Alla missier il-fidili tiegħek. Inti xerret il-grazzja tal-adozzjoni u tkattar mad-dinja kollha u liet il-weda tiegħek. Għax bil-misteru tal-għajt inti żomm kelmtek mal-qaddej tiegħek Abraham skont il-ħalfa li ħliftlu. Għati lill-popli kollha l-grazzja li jwieġbu kif jixraq għas-sejħa tiegħek. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-Eżodu. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Mosè: għax issejjaħ lili, għejd lill-uliet Iżrael jerfgħu t-tinet tagħhom u jitilqu. U int ħolli l-ħatar tiegħek u mittidek fuq il-baħar u oforqu. U li Iżrael imbagħad jaqsmu fin-niexef f'nofs il-baħar. U ara, jiena nwebbes il-qalb tal-Eġizzjani biex jgħaddu warajkom u nuri l-glorja tiegħi permezz tal-Farawn u
u l-eżerċitu tiegħu kollu, bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Imbagħad ikunu jafu l-Eġizzjani li jien il-mulej meta nur il-glorja tiegħi permezz tal-Farawn bil-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Imbagħad l-anġlu tal-mulej li kien miexi quddiem it-tinet ta' Iżrael telaq u mar warahom, u l-kolonna ta' sħab minn qudiemhom marret għadet warahom u ġiet bejn it-tinet tal-Eġizzjani u t-tinet ta' Iżrael. Kien hemm sħaba u dlam u għadda l-lejl bla ma ħadd minnhom seta' jersaq wieħed lejn l-ieħor. Mosè met idu fuq il-baħar u l-mulej reġġa' lura l-baħar b'riegħ qawwi mill-lvant matul il-lejl kollu. Il-baħar ixxotta u l-ilmijiet inferqu u mbagħad li Iżrael daħlu fin-niexef f'nofs il-baħar. L-ilmijiet kienu għalihom qishom ħitan fuq il-lemin u fuq ix-xellug. L-Eġizzjani marru warahom u daħlu f'nofs il-baħar. Iż-żwiemel kollha tal-Farawn, il-karrijiet u r-rikkieba tiegħu. Fis-sara ta' filgħodu, il-mulej minn ġol kolonna tan-nar u sħaba xeħet ħarsa fuq it-tinet tal-Eġizzjani u ħarbathom u xekkel ir-roti tagħhom u bit-tbatija setgħu jmexxuhom. U mbagħad l-Eġizzjani bdew jgħidu: ħa naħarbu minn quddiem Iżrael għaliex il-mulej qiegħed jiġġieled kontra l-Eġizzjani. Il-mulej qal lil Mosè: mitt idek fuq il-baħar u l-ilma jerġa' lura fuq l-Eġizzjani bil-karrijiet u r-rikkieba tagħhom. U Mosè mett idu fuq il-baħar u ma sbieħ il-jum il-baħar raġa' lura fejn kien qabel u l-Eġizzjani huma u jaħarbu sabu ruħhom fih. Hekk il-mulej gerbibhom f'nofs l-ilma. L-ilmijiet reġgħu lura u għarqu l-karrijiet u r-rikkieba tal-eżerċitu kollu tal-Farawn li kienu ġejjin warahom fil-baħar. Anqas wieħed ma baqa' minnhom u li Iżrael għaddew fin-niexef f'nofs il-baħar u l-ilmijiet kienu għalihom bħal ħitan, wieħed fuq il-lemin u l-ieħor fuq ix-xellug. Dakinhar il-mulej salva lill-Iżrael minn id il-Farawni u Iżrael ra l-Eġizzjani mejta fuq xatt il-baħar. Lejl l-Eġizzjani bil-qawwa ta' driegħu u men fil-mulej u imbagħad Mosè għandna din l-għanja lill-mulej u qallu: Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ. Nanni lil-mulej għax tkabbar bisħiħ.
يرفعهم في البحر لا يرفض الجريرات في بحر الأصاب بلخهم لردوم بحال جبلان يسلو في الإيخ لمن تكملي السبحة في الأوى لمن تكملي تفرقي توصلوا تعالوا فوق المونتانيا الورتياك ليمكن مولاي اللي انت عملت وعمرتك المقدس سيدي اللي هي ويدك المولاي سلطان الديم تديم نعني للمولاي أشكبر بسهيل U Alla, aħna għanna nħossu sal-lum il-qawa tal-ġubijiet tiegħek tal-imoddi. Għax dak li l-eminija setana tiegħek għamlet ma' poplu wieħed meta ħlistu mill-jasar tal-Farawn. Issa qiegħed tagħmlu għas-salvazzjoni tal-ġnus bl-ilma ta' tnissil ġdid fil-Ma'mudija. Għamel il-bnedmin kollha tad-dinja jingħaqdu ħaġa waħda mawliet Abraham u jiksbu id-dinjità sħiħa tal-poplu li int għażilt bikri. Qarim il-ktieb tal-profeta Iżajja. L-arus tiegħek, il-ħalliq tiegħek, Jahwe tal-eżerċiti jismu, il-feddej tiegħek, il-qaddis ta' Iżrael, Alla tal-art kollha jsejjaħ. Iva, bħal mara mitluqa u mdejqa f'qalba sejjaħlek il-mulej. Bħal mara mitluqa f'żożita jgħid il-mulej Alla tiegħek. Għal-ftit jintlaqtek, imma bimħabba blaqis jinnerġa' niġbrok. Fis-saħna tal-korla ħbejt wiċċi għal-ftit minnek. Bimħabba ta' dejjem iħenna lik il-mulej, il-feddej tiegħek. Dan għalija bħal fi żmien Noè, meta ħlift li l-ilma ma jerġax jarraq l-art. Hekk naħlef issa li ma nisħonx aktar għalik u lanqas ma nċanfrek. Jistgħu jitħarku l-muntanji, jiteżżu l-għoljiet, imma mħabti minn miegħek ma titħarrikx u slim tal-pattijaj ma jiteżżix, jgħid il-mulej li jħenna lik. Makusa mħabbax, jien inqiegħed il-ġebra tiegħek fl-ifjentajn u l-pedamenti tiegħek biż-żafir. Nagħmel l-ambreżuni ta' swab wiebek tal-karobini
u d-dawra ta' swar tal-ħaġar prezzjuż. U liedek il-koll ikunu malma mill-mulej, kbir għad ikun ġitu liedek. Fuq sis il-ġustizzja titwaqqaf, il-bot mit-takkis, għax m'għandekx minn xiex tibża, u l-bot mit-twerwir għax ma jirsaqx lejk. Jekk jaħbtu għalik ma jkunx minni, min jaħbat għalik jaqa' il-kelma tal-mulej. Nolik mulej għaxer fajtni. Nolik mulej għaxer fajtni. Nolik mulej għaxer fajtni. Ma ferraċ le dewati ejbija. Mulej tellajt li mil-mewt lil-ruħi. Ħlistli minn fos dawk li jinżlu fil-ħofra. Għannu lil-mulej ħbib tiegħu u faħru li semim qaddes tiegħu għax ftit iddum is-saħna tiegħu iżda mor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-ħodu jidwi l-ajja ta' feq. Nollik mulej għaxer fajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt li fis-sfin il-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għaxer fajtni. O Alla ta' dejjem li tista' kollox. Kattar ġihismek in-nisel li jint wett lil-missirijietna għal-fidi tagħhom. Żid tilat tawliet il-weda bil-grazzja tal-adozzjoni biex il-Knisja tara li diġà seħħ ħafna minn dak li l-qaddisin tal-imoddi emnu li kellu jseħħ il-qudiem. Bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Dan jgħid il-mulej: Intom li bikom laċċ ejjew għall-ilma. Intom ukoll li m'għandkomx flus. Ejjew, ixtru u kulu b'xejn, imbit u ħalib bla ħlas.
Għaliex taħlu fluskom f'dak li mhuwiex xorb u ġidkom f'dak li ma jxebbax. Isimgħu minni u tiklu tajjeb u ruħkom titpaxxa bikel bnin. Għatuni widen u wersqu lejja. Isimgħu u tieħdu r-ruħ. Nagħmel patt magħkom għal dejjem biex iseħħu l-favuri mwiegħda lil David. Ara, jien qed tuxut fost il-ġnus, prinċep u leġislatur fost il-popli. Int ġens li ma tafx bih issejjaħ, ġnus li ma jafukx jiġru lejk. Minħabba fil-mulej Alla tiegħek, il-Qaddis ta' Iżrael, għax lilek żejjem bil-ġieħ. Fittxu l-mulej sakemm tistgħu issibuh, sejħulu sakemm hu fil-qrib. Ħajħalli triqtu l-midneb u l-bniedem il-ħażin femietu. Ħajerġa' lura ant il-mulej u jħenna lieh, ant Alla tagħna għax hu jaħfer ħafna. Il-femiet ixtriqatkom. Fuq mit-tiegħi mill-femiet tagħkom. U l-art imma ek imma tagħmel dak Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Alla salvazzjoni tiegħi. Jiena nittama u ma jkollix imniex nibża. Għax qawwiti u għanjieti u l-mulej għalija sar is-salvazzjoni. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun ta' salvazzjoni. Roddu ħajr lil-mulej, sejħu ismu. Arfu lil-ġlus bl-emejjel tiegħu, xandru li jismu huwa floli.
عنو للمولي عشامل هويج كبار هيكون دان معروف مالارت كلها أقبس بالفرح عني انت اللي تعمر في سيون عاش كبير في نفسك القديس تا إسرائيل U Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti waħdek it-tama tad-dinja. B'fomm il-profeti tiegħek. Inti ħabbart minn qabel il-misteri li seħħu fi żminijietna. Ħares lejna bisliem u qawwi x-xewqat tal-poplu tiegħek. Għaliex ħadd mill-fidili tiegħek ma jista' jimxi l-qudiem fit-tajjeb jekk ma tkunx inti stess li tnebħu bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Baruk. Isma' Iżrael il-kmandamenti tal-ħajja, għatu widen, talmu l-erf. Għala Iżrael, għala tinsab fard l-edewwa tiegħek. Għala qiegħed tixjieħ fard barranija. Għala inti mniġġes mal-mejtin, madud fost dawk li jinżlu f'iħl-art. Int warrabt mill-lajn tal-erf. Li kieku mxejt fi triq ta' Alla, kont kuntejx fi slim għal dejjem. Tallem fejn hemm l-għaqal, fejn hemm il-qawwa, fejn hemm id-den, biex f'ħin wieħed taraf fejn hemm it-tul tal-omor u t-tul tal-ħajja, fejn hemm id-dawl għall-għajnejn u s-slim. Ma min kixef fejn jinsab l-erf? U min daħal fl-imħażen tiegħu? Imma dak li jaf kollox fejn hu l-erf assabu bid-den tiegħu. Dak li ħejja l-art għal dejjem, li jimlija bil-bejjem li jimxu fl-art, u li jibgħat id-dawl, u dan imur, isejjaħlu u jisma' minnu mriet. Jiddu l-kwieke passisa f'postom, kollhom ferħana, u jsejħilhom u ma jwieġbu hawn aħna. Jiddu ferħana għal dak li għamilhom. Dan hu Alla tagħna, ħadd ma joqgħod ħdejh. U sab it-triq kollha tal-erf u taħ lil Ġakob il-qaddej tiegħu u lill-Iżrael il-maħbub tiegħu. Mbagħad dan l-erf der fid-dinja u għammar fost il-bnedmin u ktieb il-kmandamenti ta' Alla u l-liġi li tibqa' għal dejjem. Kull min iħarsu jgħix, dawk li jħalluh imutu. Erġa' lura Ġakob u ilqa' l-erf, imxi lejn id-dija ta' dawlu. Titlaqx il-glorja tiegħek lil ħadd ieħor, lanqas ġieħek lil ġens barrani. Ħinja aħna Iżrael, għax dak li joġob lil Alla kien marraf lilna. Il-kelma tal-mulej.
Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej sewwa u tallem lil min ma jafx. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Il-biża' tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msetqa għal kollox. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. Eżes mid-deb l-aktar fin. Oħla mill-asel u mill-qtar tax-xeda. Mulej inti għandek il-klim tal-ħajja ta' dejjem. U Alla inti dejjem tkabbar il-Knisja tiegħek billi ssejjaħ għal ħdana ġnus ġodda. Ħares dejjem fil-ħnina tiegħek lil daw kollha li jitnislu mill-ġdid fl-ilma tal-Magħmudija bi Kristu Sidna. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ġietni l-kelma tal-mulej u qalli: O bniedem, meta d-dar ta' Iżrael kien għadhom farthom, huma tebbawha bl-imġiba tagħhom u bemilhom. U jiena ferrajt ilti fuqhom minħabba fid-demm li xerdu fl-art u minħabba fl-idoli li bihom ċabsu l-art. Xerritthom fost il-ġnus u huma xterdu mal-artijiet. Għamilt ħaq minnhom skont imġibithom u skont riqathom. Meta marru fost il-ġnus, kull fejn marru, kasbru ismi l-qaddis. Hekk li n-nies bdew jgħidu għalihom:
Dan hu l-poplu tal-mulej li kellhom joħorġu minn artu. Imma jiem żgħir tal-ism il-qaddis li wlied Iżrael kasbru fost il-ġnus fejn marru. Għalhekk ejdilhom lid-dar ta' Iżrael. Dan jgħid Sid il-mulej, mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan dar Iżrael, iżda minħabba f'ism il-qaddis li intom kasbartu fost il-ġnus fejn mortu. Jiena inqaddes ism il-kbir, inkasbar minnkom fost il-ġnus li f'nofskom kasbartuh, u l-ġnus ikunu jafu li jiena l-mulej, meta nuri qdużiti fikom quddiem għajnejkom, oraklu ta' Sidi l-mulej. Meta noħodkom minn fost il-ġnus u niġmakom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom f'artkom. U nrox fuqkom il-masafi u tissaffew mit-tinġis kollu tagħkom, mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U ruħ ġdida u nagħtikom qalb tal-la u nqiegħed ruħi ġa fikom. Inti tiegħi. U intom tkunu l-poplu tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Is-sagrifiċċju tiegħi Alla u l-qalb nidma, qalb maqsuma u sobina ma twarrabix Alla. Kantaw flimkien. O Alla li qatt ma titbiddel, dawl li qatt ma jgħib. Fit-tjiba tiegħek ħares lejn il-misteru kollu tal-Knisja u għamel li seħ aktar bisliem
il-pjan tiegħek tas-salvazzjoni tal-bniedem. Skont ma ħejjejtu int sa minn dejjem. Ħatara u tifhem id-dinja kollha li kull ma tġarraf jerġa' jinbena. Kull ma qdiem jiġġedded u kollox jerġa' jsir sħiħ. Bi Kristu Sidna. Gloria in excelsis Deo. nitolbu. O Alla inti ddawwal dan il-lejl qaddis bis-seb tal-qawmin tal-mulej mill-imwiet.
għajjem fil-Knisja tiegħek l-ispirtu tal-adozzjoni biex aħna niġġeddu fir-ruħ u fil-ġisem u naqdu b'qalb safja bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-littra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Puti, ma tafux li aħna l-koll li tammidna fi Kristu Ġesu tammidna fil-mewt tiegħu? Intfinna miegħu fil-mewt permezz tal-magħmudija, sabiex kif Kristu kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier, hekk aħna ngħixu ħajja ġdida. Jekk aħna sirna ħaġa waħda miegħu f'mewt tixbaħ lil tiegħu, hekk ninaqdu miegħu fil-qawmien tiegħu mill-mewt. Dan nafu li l-bniedem il-qadim tagħna issallab miegħu biex jinqered dan il-ġisem ta' dnub, sabiex ma nkunux aktar il-sira ta' dnub. Min imut jeħles mid-dnub. Jekk aħna mitna ma' Kristu, nemnu wkoll li qed ngħixu ma' Kristu. Nafu li Kristu qam mill-imwiet u ma jmutx aktar. Il-mewt m'għadix taħkem fuqu. U li miet darba l-dejjem mad-dnub. U issa li qed jgħix għal Alla. Hekk ukoll intom għandkom tqisu lilkom infuskom mejtin għad-dnub, iżda ħajjin għal Alla fi Kristu Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Missier, inwassallek l-aħbar it-tajba tal-Alleluja.
Sahru l-mulej għalixu tajjeb għax għal dejjem it-tiba tiegħu. Ħajjdu li Izrael għal dejjem it-tiba tiegħu. Imkien? Alleluja, alleluja, alleluja. Il-leminija tal-mulej il-fuq merfuqa, il-leminija tal-mulej għamlet ħwejjeġ taħila, mammuġ imma nibqa' ngħix unħabbar l-emejjel tal-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka, bis-saħħa tal-mulej seħdan ħaġa tal-aġeb f'għajnejna. Il-mulej ma'kom Għari mill-Evanġeljum għaddes kon salluqa. Kmini ma s-seħb tal-ewel jum tal-ġimgħa, in-nisa marru ħdejn il-qabar u ħadu magħhom il-fejjaħ li kienu ħejjew u ma sabu l-ġebla mgerba minn quddiem il-qabar. Imma meta daħlu fih il-katavru tal-mulej Ġesu ma sabuh xemm. U kif kienu mħasbin fuq dan, f'daqqa waħda derulhom qudiemhom żewġ il-ġiel libsin il-bis jiddi. In-nisa mimlijin bil-bisa baxxew għajnejhom lejn l-art. Imma dawk qalulhom la qegħdin tfittxu qalb il-mejtin lil minu ħaj. Mhuwiex hawn imma ftakru x'kien qalilkom meta kien għadu fil-Galilija meta qal jeħtieġ li bin il-bniedem jingħata f'idejn il-mitinbin ikun mislub u fit-tielet jum iqum mill-imwiet. U ma ftakru kliemu telqu lura miħdej il-qabar u marru jagħtu l-aħbar ta' dan kollu lil-11 u lill-oħrajn kollha. Kienu Marija ta' Magdala u Ġwanna u Marija ta' Ġakbu u n-nisa l-oħra li kellhom magħhom u ma kienu li qalu b'dan lill-apostli.
imma d-diskors tagħhom l-apostli sħajluh tewdin u ma hemnuhomx. Madana kollu Pietru qam u mar bġirja lejn il-qabar, dbaxxa biex iħares, imma ma rax ħlief il-faxex u reġa' lura d-dar maġġeb bli kien ġara. A u prvi dan nedelje dođoše vrlo rano na grob i donesoše mirise što pripraviše, a s njima i neke druge žene. Ali nađoše kamen odvaljen od groba i ušavši ne nađoše telo Gospoda Isusa. I dok se one čuđahu tome, gle, dva čoveka stadoše pred njih u blistavim haljinama, a kada se one uplašiše i oboriše lica zemlji, rekoše im, što tražite živoga među mrtvima? Nije ovde, nego ustade. Setite se kako vam kaza dok beše još u Galileji, govoreći kako sin čoveči treba da bude predan u ruke ljudi grešnika i da bude razapet i treći dan da vaskrsne. I setiše se reči njegovih, pa vrativši se od groba, javiše sve ovo 11 i svima ostalima. A to behu Magdalina Marija i Jovana i Marija Jakovljeva i ostale s njima, koje kazaše ovo apostolima. I ovima se učiniše njihove reči kao buncanje i ne verovaše im. A Petar ustade pa otrča na grob i nagnuvši se vide samo pokrove gde leže i otide čudeći se u sebi tome što se dogodilo. Il-kelma tal-mulej.
Grupp ta' nisa mal-ewwel jum tal-ġimgħa mas-sebħ imorru ħdejn il-qabar ta' Ġesu bil-fwejjaħ li kienu ħejjew. Il-Vanġelu tal-qawmin ta' Ġesu mill-imwiet jibda b'din l-immaġini, b'din ix-xena. Il-fwejjaħ li qegħdin iġorru in-nisa huma biex jidilku katavru u marru jfittxu katavru imma sabu qabar vojt. Il-fwejjaħ li kellhom f'idejhom minnhom bidlu is-sinifikat tagħhom. Ma baqgħux il-fwejjaħ li jridu jagħtu ġisem li qed jiddekomponi u jinten biex jippruvaw jippreservaw kemm jista' jkun, imma saru l-fwieħa tal-qawmien għall-ħajja. U għalhekk bir-raġun l-Apostlu missierna jgħidilna intom il-fwieħa ta' Kristu. L-ewwel domanda li rridu nagħmlu lil nfusna llum hija jekk hemm fina xi ħaġa li għandha bżonn titgħatta bil-fwieħa għaliex nitnet għax taf mill-qadim, ejjew impoġġuha f'riġlejn Ġesu biex jgħaddina mill-mewt għal ħajja, mid-dnub għal grazzja. It-tieni ħsieb huwa li l-ewwel xhieda ta' daw in-nisa hija interpretata mill-Apostli bħala tewdin. Id-diskors tagħhom l-Apostli stħajluh tewdin. U din hija wkoll it-tentazzjoni tad-dinja li meta tiltaqa' magħna l-insara u nħabbrulhom l-Allelujja tal-Għid jgħidu u daw affarijiet tan-nanniet da tewdin. Aħna llum irridu nissieħbu ma' Pietru u bġirja waħda lejn inqabar vojt ta' Ġesu nitbaxxew biex inħarsu, ma narawx ħlief il-faxex imma nerġgħu lura d-dar maġba b'dak li ġara. Kif taġbu ir-rajja quddiem it-tarbija ta' Betlem meta semgħu lill-anġli jgħidulhom inħabbrulkom fera kbir, illum twildilkom Salvatur. Aħna nerġgħu nirritornaw d-darba f'Ġerusalem mhux Betlem biex naraw il-qabar vojt ta' Ġesu nitaġbu b'aħbar sabiħa. L-għala qegħdin fitxu qalb il-mejtin lil minu ħaj. Mhuwiex hawn imma hawn. Ftakru x'kien għalilkom. Meta wieħed jibda jaqra l-Vanġelu bl-umiltà tal-qalb, jirrealizza li min qed jirrakkonta. Qed jirrakkonta ġrajja straordinarja. Imma qegħdin qiegħed ilaqqana wkoll ma' persuna straordinarja, ma' Ġesu ta' Nażaret, li bentalla magħmul bniedem,
il-Kristos, il-Midluk, il-Messija li miet, imsallab u qam mill-imwiet. Aħna jgħidilna l-Apostlu missierna tammidna fil-mewt ta' Ġesu. X'jiġifieri magħmudija? U di b'mod speċjali ngħidha lil Josef u lil Daniel. X'jiġifieri magħmudija? Full immersion. Inti tidħol f'realtà ġdida bħal meta todos, mhux bħalissa fis-sajf, meta todos fil-baħar. Illum intom titamdu f'Ġesu. Biex ngħidha bl-Ingliż, ħalli niftehmu aħjar bil-Malti, you will be fully immersed in Jesus. ħajjitkom tidħol f'Ġesu. Ġesu jidħol f'ħajjitkom. U meta l-Apostlu missierna jgħid tammidna fil-mewt ta' Ġesu, ifisser li aħna għaddejna mid-tbatija tiegħu. Ħassejna wkoll li t-turufnament tal-mulej li għal-bot għaliex tlaqtni. Għaddejna mit-tentazzjonijiet ta' soluzzjonijiet faċli fil-ħajja li ma jeżistux. U llum il-mulej li għaddejna mill-mewt miegħu iqajjimna l-ħajja ġdida. Jaħfrilna dnubietna kollha kemm huma x'inhuma, kollha kkanċellati u jagħtikom ħajja ġdida, bidu ġdid. Il-libsa bajda, aħna se nagħmlu faxxa pulita ovvjament, skarf. Mhux konfratija tieħdu xqata ġifieri. Dik il-libsa bajda li se nittingħatalkom hija sinjal ta' dan l-impenn. Tgħid li jien kif se jirnexxieli ta' adult din il-libsa bajda tal-magħmudija insomma bla teba. Taqtax qalbek hija l-għażiż. Għaliex il-mulej fl-erf u l-ħnina tiegħu għamel it-tieni magħmudija li jisimha l-qrar li jekk l-ewwel waħda ma tistax tirrepeti ruħha, it-tieni waħda tirrepeti ruħha kemm hemm bżonn. Għaliex? Għax il-kelma li jagħtina l-mulej illum permezz tal-profeta Iżajija hija din. Bimħabba ta' dejjem nirraba qari. Bimħabba ta' dejjem inħenna lik, jgħid il-mulej, il-feddej tiegħek. U f'din is-sena tal-ħniena illum nifirħu nirringrazzjaw lil Alla għaliex fil-qawmien mill-mewt ta' ibnu qegħdin nixdu u nkunu xhieda tal-ikbar ħniena. I would like to welcome Bishop Andrei from the Serb Orthodox Church, who has honored us with his presence. My dear brother, welcome to our home as we celebrate Easter, and let us pray for unity. The gospel today was announced in Maltese, and it was also announced in Serb. The same gospel, the same good news, in different languages, from different traditions, but the same word of Jesus. And this is the witness we need to give to the world of reconciliation, of a thirst for unity, to be able to witness to the risen Christ. Io voglio dare anche il benvenuto ai nostri amici italiani che stasera confermeranno la loro fede in Gesù crocefisso
è risorto con il crisma proprio benedetto giovedì scorso. Che sia per voi questa santa notte un nuovo inizio nel cammino cristiano. Ejjew nitolbu biex il-ferħ li jimla l-qalb tagħna llum ikun ferħ ta' veru. Uti eżis, ninaqdu qalb waħda u bit-talb tagħna inqawwu t-tama ta' dawn ħutna, Josef u Daniel, biex issa li se jitnisnu mill-ġdid bil-Magħmudija Alla l-Missier li jista' kollox fil-ħnina tiegħu jagħtihom kull għajnuna meħtieġa. Addisa Maria Ommalla, Itlo Palina, San Michil, Itlo Palina, Angeli Addisa Ta'alla, Itolbu Alina, San Juan Battista, Itlo Palina, San Giuseppe, Itlo Palina, San Pietro, San Paolo, Itolbu Alina, Sant'Andrea, Itlo Palina, San Juan, Itlo Palina, San Giuda Taddeo, Itlo Palina, Santa Maria Maddalena, Itlo Palina, San Stefano, Itlo Palina, Sant'Ignazio d'Antiochia, Itlo Palina, San Laurenz, Itlo Palina, Santa Perpetua o Santa Felicita, Itolbu Alina, Santa Agnese, Itlo Palina, Santa Agata, Itlo Palina, San Girgor, Itlo Palina, Santo Estin, Itlo Palina, Sant'Atanasio, Itlo Palina, San Basilio, Itlo Palina, San Martin, Itlo Palina, San Benedetto,
Itlob għalina. San Franġisku, San Dominku, Itolbu għalina. San Franġisk Saverju, Itlob għalina. San Juan Maria Vianney, Itlob għalina. San Carlo Borromeo, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Santa Catarina ta' Siena, Itlob għalina. Santa Teresa ta' Gesù, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. Addisin kolla ta' Allah, Itlob għalina. Urihnina mana, Ehlisna nitolbuk mulej. min kull deni, Ehlisna nitolbuk mulej. min kull dnub, Ehlisna nitolbuk mulej. mil-mewt ta' dejjem, Ehlisna nitolbuk mulej. bl-inkarnazzjoni tijek, Ehlisna nitolbuk mulej. bil-mewt u l-qawmin tijek, Ehlisna nitolbuk mulej. bl-Ispirtu Santu li xerrit fuqna, Ehlisna nitolbuk mulej. lil-namidin bin, Ismana nitolbuk mulej. Għati lil dawn il-mażulin tijek, it-nissi l-ġdid bil-grazzja tal-mamudija. Ismana nitolbuk mulej. Tal-ħa Kristu ismana, Kristu ismana. Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana. U Alla bil-qawwa li ma narawix blajnejn tal-ġisem, inti ħejjejt l-ilma li inti ħlaqt biex juri l-grazzja tal-Ma'mudija. Fil-bidu tad-dinja l-Ispirtu tiegħek infirex fuq l-ilmijiet biex sa minn dak iż-żmien stess l-ilma jieħu fih innifsu il-qawwa li tqaddes. Fl-ilma tad-dulluvju inti tajtna sinjal ta' tweli ġdid biex fil-misteru tal-istess ilma jinqerdu drawwiet ħżiena u jitnislu drawwiet tajba. Inta għaddejt li l-ulit Abram fl-inxief minn nofs il-baħar tal-qasab biex il-poplu tiegħek meħlus mill-jasar tal-Farawun ikun ġbija minn qabel tal-poplu Muhammad.
Ibnek Ġesu Kristu wara l-mamudija tiegħu minn Ġwanni fl-ilma tal-Ġordan kien ikkonsagrat minnek fl-Ispirtu Santu. Waqt li kien imdendel mas-salib ħareġ minn ġembu ilma mħallat bid-dem. Wara li qam mill-imwiet ordna li d-dixxipli tiegħu u qalilhom morru għalmu l-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Ħares mulej lejn il-Knisja tiegħek u iftħilha l-għajn tal-ilma tal-mamudija. Għamel li dan l-ilma jilqa' fih il-grazzja ta' ibnek mill-Ispirtu Santu biex il-bniedem li inti ħlaqtu ġbija tiegħek jinħasel minn kull tidnis qadim ta' dnub. Permezz tas-sagrament tal-mamudija u mill-ilma u l-Ispirtu Santu jirxoxta bħala iben ġdid tiegħek. Nitolbuk mulej biex il-qawwa tal-Ispirtu Santu permezz ta' ibnek Ġesu Kristu tinżel fl-ilma ta' dan il-fonti. Biex daw kollha li bil-mamudija jindifnu fil-mewt ma' Kristu iqumu miegħu għal ħajja ġdida bi Kristu Sidna. Tiġdu l-dnub biex tgħixu fil-ħelsien ta' wlied Alla. Tiġdu l-qerq tal-ħażen biex id-dnub ma jaħkimx fuqkom. Tiġdu lix-xitan li anqal u jħajjar għad-dnub. Isaħħaħkom il-qawwa ta' Kristu s-Salvatur tagħna u aħna bħala sinjal ta' din il-qawwa nikkonsagrawkom biż-żejt tas-salvazzjoni fl-istess Kristu Sidna li għaix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem.
Temnu intom falla l-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Temnu intom Ġesu Kristu, ibnu l-waħdini u sidna, li twilet minn Marja Verġni, bata u miet u difnuħ, qam minn bejn l-imwiet u jgħet in-naħa tal-lemin tal-missier. Temnu fl-Ispirtu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra ta' dnubiet, fil-qawma mill-imwiet u fil-ħajja ta' dejjem. Josef, jiena namdek l-isem tal-Missier u tal-Iben Spiritu Santu. Daniel, jiena namdek l-isem tal-Missier u tal-Iben. Eżis Josef u Daniel, intom sirtu ħolqien ġdid u lbistu lil Kristu. Ilbsu din il-libsa bajda. U żommuha fuqkom bla teba. Sa ma taslu qudiem it-tribunal ta' Sidna Ġesu Kristu. Ħalli jkollkom il-ħajja ta' dejjem. Parini, ersqu u għatu d-dawl lill-insara ġodda. Eżis Josef u Daniel, intom sirtu dawl fi Kristu, imxu dejjem bħala wliet id-dawl u ibqa' sħaħ sal-aħħar fil-fidi biex meta jiġi l-mulej tmorru tilqgħuh u jdaħħalkom fl-amara tas-sema mal-qaddisin kollha. Eżis insara ġodda, intom twelidtu mill-ġdid fi Kristu u sirtu membri tiegħu u tal-poplu saċerdotali tiegħu. Issa jonqos li tirċievu l-Ispirtu Santu li ssawwab fuqna. Il-mulej batu
fuq l-appost li narajt il-50. Huma suċċessuri tagħhom għaddew lill-imam din. Għalhekk intom ukoll se tirċievu l-qawwa mwieda tal-Ispirtu Santu ħalli siru tixbħu iżjed lil Kristu, tkunu xhieda tal-passjoni tiegħu u tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tkunu membri ħabbrika tal-Knisja għall-bini tal-ġisem ta' Kristu fil-fidi u fl-imħabba. Uti eżiż, nitolbu lil Alla l-Missier li jista' kollox għal dawn l-insara ġodda biex fit-tiba tiegħu isawwa fuqhom l-Ispirtu Santu ħalli wettaqhom bil-kotra tad-doni tiegħu u bid-dilka tiegħu jagħtihom xeb sħiħ ma' Kristu li ben ta' Alla. Kulħadd jagħmel talba fi skiet għal Josef u għal Daniel. U Alla li tista' kollox missier Sidna Ġesu Kristu, inti tajt wel il-ġdid lil dawn il-qaddejja tiegħek mill-ilma u l-Ispirtu Santu u ħlisthom minn dnubithom. Ibad fuqhom u lej l-Ispirtu Santu id-difensur, għatihom l-Ispirtu tal-erf u d-den, l-Ispirtu tal-għaqal u l-qawwa, l-Ispirtu tax-xjenza u tal-pjetà. Imlihom bl-Ispirtu tal-biża' tiegħek bi Kristu Sidna. Rinunciate a Satana e a tutte le sue opere e seduzioni? Credete in Dio Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra? Credo. Credete in Gesù Cristo, suo unico Figlio, nostro Signore, che nacque da Maria Vergine, morì e fu sepolto, e risuscitato dai morti, e siede alla destra del Padre? Credete nello Spirito Santo, che è Signore della vita,
e che oggi per mezzo del sacramento della confermazione è in modo speciale a voi conferito, come già gli Apostoli nel giorno di Pentecoste? Credete nella Santa Chiesa Cattolica, la comunione dei santi, la remissione dei peccati, la risurrezione della carne e la vita eterna. Questa è la nostra fede, questa è la fede della Chiesa e noi ci gloriamo di professarla in Cristo Gesù, nostro Signore. Fratelli carissimi, preghiamo Dio Onnipotente per questi Suoi figli. Egli che nel suo amore li ha rigenerati alla vita eterna mediante il battesimo e li ha chiamati a far parte della sua famiglia e fonda ora lo Spirito Santo che li confermi con la ricchezza dei suoi doni e con l'unzione crismale li renda pienamente conformi a Cristo suo Figlio. Dio Onnipotente, Padre del Signore nostro Gesù Cristo, che hai rigenerato questi tuoi figli dall'acqua e dallo Spirito Santo, liberandoli dal peccato, infondi loro il tuo Santo Spirito Paraclito, spirito di sapienza e di intelletto, spirito di consiglio e di fortezza, spirito di scienza e di pietà, e riempili dello spirito del tuo santo timore, per Cristo nostro Signore. U teżiż dan l-ilma li se nroxxu fuqna ifakkarna fil-mamudija tagħna. Ejjew inroddu ħajl lill-Alla l-Missier tagħna bil-qawmin ta' ibnu mill-imwiet fil-mamudija. U tagħna li konna sem il-ħajja ta' dejjem u nġeddu l-impenn tagħna li ngħixu bla dnub skont ir-rieda qaddisa tiegħu flimkien fil-Knisja.
Dan il-lejl qaddis hu teżis nitolbu lill-Alla l-Missier li jista' kollox biex lajt il-kbir ta' ibnu l-waħdini iwassal grazzja u għena sħiħa lid-dinja kollha. Għal-Knisja mqadsa tiegħek biex dejjem tiġġedded bil-grazzja tal-Għid imqaddes nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li llum ħadu l-mamudija biex jimxu dejjem iktar il-qoddim fil-fidi u fl-imġiba nisranija nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom fidejhom it-tmexxija ta' pajjiżna biex ifittxu dejjem dak li hu taġid talina nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal ħutna li mmarkati bis-sinjal tal-fidi fil-mamudija telqu qabilna mimlijin bit-tama tal-qawmin nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll biex nibqgħu dejjem inħarsu l-wediet li għamilna fil-mamudija tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla li bil-qawmin ta' Kristu tajtna mill-ġdid il-ħajja ta' dejjem wettaq fina l-misteru tal-ħnina tiegħek. U fit-tiba tiegħek isma' it-talb tagħna bi Kristu Sidna.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej talbu l-offerti tal-poplu tiegħek biex dak kollu li kien mibdi bil-misteru tal-għajt bil-għajnuna tiegħek ikun inna ta' fejqan ħalli naslu fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfaw lejn il-mulej. Niżuħaj l-mulej Alla tagħna. Sewa u xira tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nisqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandru f'dan il-lejl li fih ġie sagrifikat Kristu l-ħaruf tal-għajt tagħna. U l-ħaruf tas-sew li neħħadmu bit tad-dinja bil-mewt tiegħu eret il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu kisbilna ħajja ġdida. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerret ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bilena u l-għawit tas-sema mas-seta tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla eda jitennulek. Missier ħanin mitxokontana nitolbuk bibnek Ġesu Kristu Sidna ilqa u birek dawn l-offerti safja u qaddisa li ġibna għas-sagrifiċċju. Aħna nofruhom l-ewwel nett tal-Knisja tiegħek qaddisa u kattolika għati slim ħarisa għada u mexxija mad-dinja kollha flimkien mal-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku. Miej għaddej tiegħek mingħajr ma jistoqli u mal-isfijiet kollha
li ħadnu jistqarru l-fidi vera u kattolika li għaddewna l-apostli. Ftakar mulej fil-qaddija tiegħek u f'dawn kollha li hawn madwarna. Inti taf tajjeb il-fidi u rabta tagħhom miegħek. Għalihom aħna nofrulek huma wkoll joffru dan is-sagrifiċċju ta' tifħir għal ġid tagħhom u ta' qrabathom biex jiksbu l-fidwa ta' ruħhom u jaqlaw is-saħħa u s-salvazzjoni li jittamaw. Huma jresqu t-talb u xewqat tagħhom quddiemek Alla ta' dejjem ħaj u veru. Mseħbi ma' Knisja kollha f'xirka waħda ta' mħabba waqt li niċċelebraw il-lejl qaddis tal-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu fil-ġisem mill-imwiet, inġeddu bil-qima t-tifkira tal-glorjuża dejjem Verġni Marija, om l-istess Alla u Sidna Ġesu Kristu, tal-arus tagħha San Ġusepp u tal-Apostli u l-Martri tiegħek Pietru, Pawlu, Andrija, Ġagbu, Ġwanni, Tumas, Ġagbu, Filippu, Bartilmew, Mattew, Xmunu Taddew, Linu, Kletu, Klement, Sistu, Kornelju, Ċiprijan, Lawrenz, Krisogonu, Ġwanni u Pawlu, Kozma u Damjanu tal-qaddisin tiegħek kollha, għal-mertu bit-talb tagħhom, ejna f'kollox u ħarisna bi Kristu Sidna. Il-qani tolbuk mulej din l-offerta tagħna u tal-familja kollha tiegħek. Nofru ilek ukoll f'isem dawk li oġbok tnissel mill-ġdid mill-ilma u l-Ispirtu Santu u taħfrilhom dnubietom kollha. Seddaq ħajjitna fis-sliem, eħlisna mit-telfin ta' dejjem u għodna fil-merħla tal-mażulin tiegħek. Birek u Alla nitolbuk din l-offerta, għamel li tkun kollha kemm tiegħek, wettaqa għaddisa il-qaħħa biex isir għalina il-ġisem u d-dem ta' ibnek il-Aziz Sidna Ġesu Kristu. U hawn il-lejl qabel ma bata għal-ħobs li dejjem għaddisa u mbirka tiegħu refajneh lejn is-sema lejk Alla missieru li tista' kollox, radlek il-ħajr, birek, ħasam, tali disċipli tiegħu u qal Hudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħadan il-kalċi Aziz li dejn qaddisa u mbirka tiegħu, reġarat il-ħajr, birek tali disċipli tiegħu u qal, Hudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalek mulej aħna ministri tiegħek u l-poplu qaddis tiegħek, aħna u nagħmlu dan tifkira tal-passjoni mqazza tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna, tal-qawmin tiegħu mill-imwiet u tat-tluq glorjus tiegħu fis-sema, nofru lis-seb tiegħek bla tarf, mill-ġid li inti stess tajtna, bitma safja, qaddisa bla teba, il-ħobs qaddis tal-ħajja ta' dejjem u l-kalċi tas-salvazzjoni bla tmiem. Ixed fuqhom ħarsa ta' tjiba u sliem, il-qaħħom bħalma oġbok tilqa l-offerti tal-qaddej ġus tiegħek qabel,
is-sagrifiċċju ta' missierna Abraham u s-sagrifiċċju li offrilek il-qassis il-bir tiegħek Melkisedek, sagrifiċċju qaddis vittma bla teba. Fiċ-ċokontana nitolbu Alla li tista' kollox, għamil l-anġlu qaddis tiegħek u wassalhom quddiem l-artal tiegħek fis-sema biex aħna l-koll li nieħdu semna mill-artal u nitqarbnu bil-ġisem u d-dem imqaddes ta' ibnek nimtlew kull grarta u grazzja tas-sema. افتكر كل مولاي في الأرضياتيك لتلقابلنا بالسنان التلفيد لهذا في الممودية الذين يصيحوا في غاية التسليم. هنريا مولاي وتريدهم لو كل الصوف في كريستو إلانا الدول السليم بكريستو سيدنا. Linna wkoll midinbin għaddejja tiegħek li nittamaw fil-kotra tal-ħniena tiegħek għatina sem fix-xirka tal-qaddisin appostli u martri tiegħek Ġwanni, Stefnu, Mattija, Barnaba, Injazju, Alessandru, Marcellinu, Pietru, Felicita, Perpetua, Agata, Lucia, Aniese, Cecilia, Anastasia u tal-qaddisin tiegħek kollha daħħalna fil-wirt magħhom mhux għall-merti tagħna iżda għall-ħniena u l-maħfra tiegħek bi Kristu Sidna. Bih mulejn dejjem taħlaq u tqaddes dan il-ġid kollu, timlih bil-ħajja, tbirku u tqasmu lilna. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfri minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denim. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull denim. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nittamaw u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jien trid fiha, inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
يسهم فلمكين Eżis, Josef u Daniel, dan huwa Ġesu li se tirċievu għall-ewwel darba bħala nsara. Aħsbu u ringrazzjaw il-mulej tal-li qiegħed jafdakom lilu nnifsu. Dan hu l-ħaruf tagħna, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li jidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jbiss kelma waħda u ruħi tkun nifhem.
May I remind you that before going to bed we have to move our clocks and watches an hour ahead of time because tomorrow we start the summertime. And tomorrow the Pontifical Mass and the Apostolic Benediction will be at 9:15 and it will be celebrated by His Grace the Archbishop. The evening Mass tomorrow will start at 6 instead of 5:30. Vi faccio ricordare che prima di andare a letto dobbiamo spostare gli orologi un'ora perché domani incomincia l'ora legale. La messa pontificale domani, celebrata da Monsignor Arcivescovo, si incomincia alle 9:15 e la messa vespertina sarà alle 6. Infakkarkom li l-lejla se naqilbu għal-ħin tas-sajf li qabel norqdu mmexxu l-arloġġi sija l-qudiem. Qudiesa pontifikali għadha minn Monsignor Arċisqof bil-Barka Apostolika tibda fid-9:15 u nibdew issa l-qudiesa ta' flaxxija minn għada tkun fis-6 flok fil-5:30. Grazzi. Nitolbu sawa fina mulej l-ispirtu tal-imħabba tiegħek u bħalma tmajtna bis-sagrament tal-għajt hekk ukoll fit-tiba tiegħek għamel li l-koll inkunu qalb waħda bejnietna bi Kristu Sidna. Veru mhux parti mir-rit imma nixtieqkom li nagħtu applaws lil Josef u lil Daniel li nsara ġodda. Waqt li nawguraw lil Kristjanu, lil Giuseppe u l-Alexander li ħadu il-Grizmi. U nirringrazzjaw ukoll l-Isqof Andrej tal-preżenza sabiħa tiegħu. Thank you so much for your presence. Il-mulej ma'kom. Inbaxxu rasna biex nirċievu l-barka. Lilkom li nġbartu għal-festa solenni tal-Għajt, Alla li jista' kollox jagħtikom il-barka tiegħu, iħenna likom u jeħliskom mit-tiġrib ta' dnub. U li ġedditkom għal ħajja ta' dejjem bil-qawmin ta' ibnu l-waħdini mill-imwiet u wettaqkom fit-tama tal-ħajja ta' dejjem. Intom li fakkartu l-passjoni tal-mulej u issa qegħdin tifirħu bil-festa tal-Għajt. Taslu wkoll bil-grazzja tiegħu fil-festa tal-għena ta' dejjem fis-sema. Niberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Item issa est, alleluja. Alleluia.